Fis-sena li l-kumpanija multinazzjonali Nestlé tiċċelebra l-150 anniversarju tagħha, Nestlé Malta inawgurat ċentru tal-konsumaturi f'Ħallija, ċentru li jagħti l-ħajja lil motto tal-kumpanija Nestlé Good Food, Good Life, u li se jservi ta' pont bejn il-kumpanija u l-konsumatur, kif spjega l-manager ta' Nestlé Malta Alfred Borch. Aħna qegħdin inkomplu ngħinu kemm jista' jkun il-konsumatur jitgħallem x'inhuwa tajjeb għalih. Ovvjament ħajkun hawn diversi attivitajiet issa, dan huwa ċentru li kuljum ħajkun nilqgħu l-konsumaturi, però minn żmien għal żmien ħajjingħataw temi differenti fejn ikonna anka il-medical reps tagħna li jkunu jistgħu jispjegaw id-diversi fażijiet tas-setturi li aħna naħdmu fihom. Biex dan il-għan jintlaħaq fid-daħla taċ-ċentru ġivarat ħajt interattiv li jipproġetta b'mod grafiku l-ewwel 1000 jum ta' bniedem u allura l-importanza tal-kwalità tal-ħajja li wieħed jgħix għall-aqwa żvilupp. B'investiment sa 200,000 euro dan iċ-ċentru se jilqgħu wkoll il-pubbliku ġenerali li jieħu sehem fid-diversi inizjattivi tal-kumpanija. Inizjattivi li minnhom jibbenefikaw diversi għaqdiet bħal Malta Community Chest Fund. Jiġu konsumaturi li ma jkunux iridu jsarfu dawn il-punti biex jaħduhom regali huma imma biex jagħtuhom lill-karità. Kull 50 ċentesmu li huma jsarfu, il-kumpanija żżid 50 ċentesmu ieħor bekk imur euro fikel minn dawn l-affarijiet għal dawn l-istituti u aħna jiġu hawnhekk u jsarfuhom fikel. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif dan l-investiment huwa biss ħolqa minn katina investimenti li qed ikunu xhieda tal-ekonomija b'saħħitha li għandna f'pajjiżna. Qal li Nestlé Malta kienet protagonista biex f'Malta għandna l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea għaliex meta kien iltaqa' mal-amministratur 3 snin ilu kienu tkellmu dwar kif kienu kommessi biex jimpjegaw iżjed żgħażagħ kif fil-fatt għamlu.